Bin-noti tal-kitarrista ta' fama internazzjonali Brian May waslu fit-tmiemhom iċ-ċelebrazzjonijiet ta' Jum il-Ħelsien. Is-sibt filgħaxija folla ta' 3000 persuna nġabret quddiem il-Parlament biex tisma' lill-artist Brian May flimkien mal-kantanta Kerry Ellis. Kunċert li kien wieħed minn sensiela ta' Candlelight Concerts. May li kien il-kitarrist tal-grupp Queen saħħar l-udjenza mhux biss permezz tad-daqq tal-kitarra iżda anke permezz tal-vuċi tiegħu meta f'diversi kanzunetti akkumpanja lil Kerry Ellis li b'vuċi versatili issorprendiet lill-udjenza. Ellis li għalkemm ma tgawdix minn fama internazzjonali daqs ta' Brian May hija rebbieħa ta' diversi unuri prestiġjużi u ilha snin tikkolabora ma' May. Kitarra differenti għal kull ġeneru ta' diska li ndaqqet, May u Ellis waslu l-interpretazzjoni tagħhom ta' varjetà ta' diski kemm ta' gruppi oħra u kif ukoll dawk oriġinali tagħhom. Ovvjament ma naqsux id-diski tal-grupp Queen li niżdu tajjeb ferm mal-udjenza li għal darba darbtej ta' standing ovation lil dawn iż-żewġ artisti. Dan il-kunċert kien wieħed mit-63 attività li se jittellaw mill-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali.